Jisu dil-misconception li hemm riħ kif bdejt innizzel darba daqsxejn aħdar mela pup għandi bżonn l-antibiotic li mhuwiex neċessarjament il-każ. Nafu li l-antibiotics xogħolhom huwa joqtol il-bakterja jew ixekkel mill-bakterja kompli tikber. L-informazzjoni biss mela nafu li jisma' meta hemm virus, meta hemm riħ, m'hemmx lok għal antibiotics. L-antibiotics mhux ħajaġlu proċessi ta' mart li huma virus qed ngħidu. Ġifieri mhux ħajaġlu l-proċess biex jgħaddilek. Mhux ħatilqa' Nixtieq nirringrazzja lil Nia's House of Beauty għas-servizzi ta' sbuħija u lil Quick Fix għall-apparat elettroniku. Illum fuq kelmet Mama Benelli reġanna magħna lil Dr. Amanda Camilleri Farrugia. tal-istedina. Grazzi ħafna tal-qajta l-istedina għax naf kemm inti busy. U nuhu pjaċir ħafna meta taqsam magħna informazzjoni u anke n-nies jieħdu gost tajjeb. U llum ħanitkellmu fuq suġġett li forsi bħalissa ħanejdu hekk nisimgħu ħafna bihom l-antibiotics. Qegħdin fix-xitwa, x-xitwa nimirdu iżjed u naħseb illi ħafna min-nies forsi l-ewwel meta jħossu l-ewwel sintomi jmorru ġo spiżerija u jixtru Cold Flu u jibdew minn hemm. Imma mbagħad ma se jgħaddew pereżempju jumejn u m'għaddilhomx, ħajmorru għand it-tabib u jistennew li jiġu preskritti l-antibiotics. Kif semmejta tajjeb inti, Abigail, da suġġett tal-antibiotics huwa suġġett vera importanti, speċjalment da żmien, għal min forsi għandu idea tal-mediċina u dal-affarijiet nafu kemm huma importanti l-antibiotics u meta użati kif suppost. Actually għandhom xogħolhom kif tgħidha hemm l-irwol tagħhom li huwa importanti, però rridu noqogħdu attenti. Kif semmejt inti ħafna min-nies jew ċertu nies imorru l-ispiżerija għal jisu forsi affarijiet li jikkontrollaw is-sintomi huwa tajjeb li bniedem ikun jaf kif għandu jikkontrolla s-sintomi u mbagħad imorru għand it-tabib jew anke ġieli l-ispiżjara jsaqsuhom ukoll u jagħtini antibiotic, ħajaddili malajr jew ħanilqa' u dawn huma ishom misconceptions li rridu nindirizzawhom u għalhekk huwa importanti podcast bħal dax nistgħu waslu daqsxejn messaġġ ta' informazzjoni żgħira li dak li jkun tgħinu jifhem aħjar pereżempju f'dal każ fejn għandna nużaw l-antibiotics pereżempju. Nafu li l-antibiotics xogħolhom huwa joqtol il-bakterja jew ixekkel mill-bakterja kompli tikber. Allura ovvjament b'dik l-informazzjoni biss mela nafu li jisma' meta hemm virus, meta hemm riħ, m'hemmx lok għal antibiotics. U bħalissa dal-ħafna mart li qed naraw da żmien, ħafna minnu mhux qed ngħid li m'hemmx infezzjonijiet b'bakterja, imma ħafna minnu huma permezz ta' viruses. Okay. Infatti nenfasizzaw ħafna, ġifieri kemm bħala spiżjara, kemm bħala tobba, nenfasizzaw ħafna li il-pazjenti nistgħu nikkontrollaw is-sintomi anke b'ċertu affarijiet żgħar nistgħu nagħmlu d-dar. Pereżempju jekk inti għandek xerqa żgħira tqaħqiha, ovvjament jekk hemm xi dubju tajjeb li nsaqsu tal-ispiżjara u t-tobba tagħna, imma hemm affarijiet żgħar bħal daqsxejn qasel bil-lumi ma' nisħum li tista' tagħmel pereżempju, mhux għax inti għamilt jumejn 3 ijiem tisol pup mela għandi bżonn l-antibiotic, pereżempju, jekk hemm daqsxejn deni, mela issa nistgħu nieħdu naqa' paracetamol biex inniżlu d-deni. Tajjeb, ma jfissirx għax huwa hemm sinjal ta' deni mela bil-fors hemm bżonn l-antibiotic. Dik hija naħseb misconception kbira. Li meta jkun hemm id-deni, automatic li mela hija infection li għandi bżonn l-antibiotics. Mentri anka virus itella d-deni. Anka virus u lejt li qed naraw li jippersisti daqsxejn id-deni mhux ħażin, jiġifieri riċentament konna qed naraw anka 5 days sħaħ ta' deni daqsxejn għoli. Li ġej minn virus. Li ġej minn virus. Issa, again, any dubju dejjem l-aħjar li niddiskutu mal-ispiżjara jew mat-tobba tagħna. Ġifieri mhux qed ngħid isma' tgħid huja qisu xejn mhu xejn mela ħanibqa' nieħu l-Panadol żid-dar u ma ġara xejn. Imma ħafna mid-drabi sakemm hemm xi affarijiet li inti sejjer għall-ar jew xi affarijiet ovvji li hemm bżonn l-antibiotics. Hemm affarijiet li nistgħu nikkontrollaw bl-affarijiet li nagħmlu d-dar. Sintomu ieħor li pereżempju għadha xejn ta' misconception jgħidulek għax għandi griżmejja tajġ kemm qed juġawni. Naħseb għandi bżonn l-antibiotics. Eżatt. Hemm ċertu ovvjament uġigħ fil-griżmej li pereżempju jekk inti hemm il-materja fil-griżmej
hija ovvja li mela at that point hemm bżonn nużaw l-antibiotics. Imma jekk inti għandek daqsxejn ħmura fi grizmejk, hemm l-uġieħ li qed jiżdied, hemm ċertu viruses li wkoll jistgħu jtellaw id-deni, jistgħu jikkawżaw uġieħ kbir fil-grizmej. U bekk inti tajjeb li tiddiskuti mat-tabib jew mal-ispiżjara biex tara inti x'għandek bżonn. Ovvjament l-ispiżjar fejn ħajara li jisma' jaf hemm bżonn l-antibiotic huwa stess jew l-ispiżjara stess ħatejdlek isma' l-aħjar tkellem tabib tiegħek. U qed insemmi dawn l-affarijiet l-importanti li mhux naqbdu jsu niddeċidu aħna li hemm bżonn l-antibiotic. L-ewwel ħaġa l-ispiżjara u t-tobba għandhom ċertu esperjenza kemm it-tagħlim li jkunu talmu, kemm li jkomplu jitalmu wara li jgradwaw, eċetera. Ta' kif jidentifikaw jew forsi iżdiet is-suspett li tista' tkun hemm bżonn antibiotic jew le. Kif tidentifika Kif tidentifika jekk hux bakterja eżattu virus. Speċjalment f'daw ix-xenarjos fejn jisu ma tkunx clear cut l-istampa. Per eżempju bħala tobba hemm ċertu isu guidelines jew scores li aħna naħdmu waqt li nkun qed inkellmu l-pazjent. Tiġi moħħok jibda dej ħafna affarijiet insomma fejn tibda tara. Eżatt, tibda tikkontja ċertu affarijiet li tgħid f'dan il-każ pereżempju iċ-ċans li tista' tkun bakterji li huwa pereżempju iktar minn f'dak il-każ liħor mela f'dak il-każ isma' hemm bżonn li nużaw antibiotic pereżempju. Semmejt li l-aħjar jaqbdu, għax da s-sujġed daqxej, jibdew ġejja ħafna ħzibijiet. U moħħiet għaddej bil-mistoqsijiet jena u koll, ma marriċ ma f'ek f'nofsa. Għax ħafna minn nies tiskanta jkollhom antibiotics id-dar. Issa, xi tip ta' mod jew għax pereżempju jkunu ħajsifru u jkunu tellaw magħhom just in case, jew il għaliex xi darba ħadu l-antibiotic u għal xi raġuni oħra ma komplewhomx allura jibdilhom xi dik l-iktar waħda jifdallhom xi xit pereżempju. Ekku jien nibdew tilajna abbozzat hekk. So, bil-forsi li tinsemmija dil-ħaġa, u importanti ħafna li ma naqbdux nħdu l-antibiotics li konna d-dar. L-ewwel ħaġa mhux kell antibiotic jaħdem fuq l-istess affarijiet. Hemm ċertu infezzjonijiet li jistgħu jiġu tekilt b'ċertu antibiotics aħjar milli nużaw antibiotics oħra. U ma jfissirx għax pereżempju inti xi darba tabib tak antibiotic għal grizmejk, mela next time li għandek grizmejk juġaw. Ħatuħu l-istess antibiotic. Ekku. Ġviri ħafna mill-Maltin jiġu jgħidu l-ek għaxina nikteb fuqhom tajhom li għal-grizmejja jew tajhom li għas-sola, mela kull meta għandi s-sola għandi bżonn dik l-antibiotic li mhux il-każ ovvjament. Jiena ġieli kelli każijiet, pereżempju jtuhom antibiotic differenti u li tista' tini li ieħor għax l-aħħar darba tagħni dak u ħadem mill-ewwel. Eżatt, issa fil-verità inti ħafna mid-drabi ikun hemm il-ħsieb ovvjament wara qabel ma nagħtu l-antibiotic, ġifieri l-ewwel ħaġa meta nagħtu antibiotic, meta tabib jagħti antibiotic, nafu li ħan ikkunsidraw x'jista' jkun il-mikrobu li qed jikkawża ġifieri inti tieħu into consideration. Bħalissa x'mikrobi hawn bħalissa fil-komunità pereżempju li inti ħatuża antibiotic li taf li ħajtargetja il dak li jkun. U li ovvjament jaffetwa l-persuna b'mod tajjeb. Biex nuħuspun li semmejt li jkunu d-dar, jew ġa semmejta jiena tu bifer ftit żgħira. U importanti li meta ninataw antibiotic nieħdu l-kors kollu. Ħafna mis jgħidu l-kom, ma noddi li mhux inwaqqaf ħanevita side effects. Fil-verità fil-każ tal-antibiotics hija vera importanti, bħalma taf inti. L-inkomplu 7 days jew ġiri anka 10 days kont kemm ikun hemm bżonn. Illa għaliex jekk aħna nwaqfu l-antibiotic qabel, il-mikrobu jista' jrabbi ċertu reżistenza għal dik il-kimika u darba oħra ma taħdimx forsi b'daqshekk riżultat sew. Infatti jekk dak li jkun ifittex daqsxejn jista' jara li hemm ċertu antibiotics li pereżempju qasadhom jaħdmu għal ċertu mikrobi. U ovvjament imbagħad ħafna aktar komplikazzjonijiet fuq għal-ħaġa. Dik vera importanti biex ma naqbdux nieħdu. Milli konna d-dar. U naħseb li tkun hemm ukoll, ma nafx correct me if I'm wrong din, ma jidhirli hemm xi time span wara kemm tista' terġa' tieħu l-istess antibiotic ħabba il-biċċa xogħol ta' reżistenza. Fil-verità ħanibdew hekk. Ideal mela ħafna mid-drabi huma ftit il-każijiet fejn inti ħajkollok bżonn iktar minn antibiotic wieħed ripetutament. Ġifieri,
forsi każijiet li jibdew jiġu f'moħħi fejn inti l-ewwel tajt antibiotiku mbagħad ikun hemm bżonn ta' tittini wieħed jew ta' titnej f'daqqa. Meta jkun hemm pereżempju x'infezzjoni tas-sider li tkun daqsxejn komplessa. Jew il-pazjent ikollu daqsxejn problemi ta' saħħa iktar kif tgħidha. Ukun hemm iktar komplikazzjonijiet. Għaliex ħafna mid-drabi fil-komunità antibiotiku wieħed ikun biżżejjed, jiġifieri meta l-każijiet nibdew naraw li qed jiġu komplessi li inti hemm bżonn iżid it-tieni antibiotik jew li l-pazjent mhux qed jimpruvi daqshekk ħafna mid-drabi ikun hemm il-bżonn li jidħlu l-isptar, eċetera. Jiġifieri jiena meta nagħtu moġġi li jkolli pazjenti li jiġu u jgħidu pereżempju għax ħadd antibiotik il-ġimgħa l-oħra jew ix-xahar ieħor u rġajt imrat ġimgħatejn u rġajt ħadd antibiotik. Ħafna mid-drabi kieku actually kellna nassessjaw l-istampa sew fid-dettall, actually ma jkunx hemm bżonn in the first place li tieħu l-antibiotik, jiġri ħafna mid-drabi jew biża' kemm ġieli min-naħa tat-tobba u kemm ġieli min-naħa tal-pazjent li tgħid hija taf kif li it shouldn't be the case, taf kif. X'ina naħseb ukoll li sfortunatament xi kultant il-pazjent stess qisu mhux jinforza, tax ma rridx ngħid qed jinforza, ma forsi jippuxxa xi daqsxejn lit-tabib lejn l-antibiotik. Ara, aħna meta nitkellmu fuq il-mediċina, speċjalment bħala tobba tal-familja, eċetera, inti dejjem aħna ħan iddiskutu ġifieri aħna billi inti hemm mort għand it-tabib ma jfissirx tagħmel from A to Z x'qed jgħidlek it-tabib. U infatti mal-pazjenti niddiskutu l-pjan ta' kif it-treatment ħajkun. Ġifieri jiena mhux ħan niġi ngħidlek isma' Abigail tieħu hekk bil-fors. Jekk inti tgħidli jiena ma ħossix komda li noħodhom minut li ħantihomlok. Eżatt. Allura bekk irid isir diskussjoni bejn it-tabib u l-pazjent biex inti tara li żgur il-pazjent kemm jista' jkun ftemtu fuq pjan ħatmexxu miegħu għal ġid ta' tnejn. U lest li joħodhom. Issa ovvjament ikun hawn ċertu pazjenti li jkunu daqsxejn iktar rashom jibsa forsi u f'dal-każ mhux qed ngħid li rridu nissuppervjaw mal-pazjenti, imma naħseb hemmhekk jidħol il-punt fejn irridu nedukaw lill-pazjent li jisma'. Mhux bil-fors għandek bżonnu l-antibiotik. Infatti forsi kif tgħidha another way se kif tittargetja huwa li inti lill-pazjent tgħidu isma' għalissa ma nħossx li għandek il-bżonn li tuża għax l-affarijiet kollha kif qed jidhru li hija rieħ. Però nista' niktiblek l-antibiotik tixtrih x'għalissa u jekk inti tara li ġara hekk u hekk, ġifieri tibda tispjega sinjali li jindikaw li hemm infezzjoni b'bakterja, tgħidu isma' f'dal-każ tista' tixtriha. Okay. Issa aħna nafu li hemm ċertu pazjenti li ma jistennewx u jgħidu naqbatu nixtriha u naqbatu nibdiha. Again għal dal-konsepp li semmejna qabel. Urdu noqogħdu attenti, ġifieri naħseb l-iktar premura li rridu nagħmlu li l-antibiotics mhux ħajaġlu proċessi ta' mart li huma virus qed ngħidu. Ġifieri mhux ħajaġlu l-proċess biex jgħaddilek. Mhux ħatilqa milli x'ismu. Ġifieri bekk irridu noqogħdu kawti minn kemm l-antibiotics. U tiżdied ir-reżistenza x'hekk inti qed toħodha ma' xejn. Ekku, u next time jekk ma jerġax da. Biex nikkombina magħha nistgħu nsemmu il-side effects imbagħad li fihom l-antibiotics u inti minux tfajt ril fuqha, infatti fuq l-importanza tal-probiotics meta nieħdu l-antibiotics pereżempju. Għaliex anke li tieħu l-antibiotics, again semmejna li joqtol il-bakterja. Mela, l-antibiotik mhux ħajdistingwixxi bejn il-bakterja t-tajba u l-bakterja l-ħażina li hemm fil-ġisem. Kif aċċennajt kont inti għalija fir-rieq, aħna għandna bakterja tajba fil-ġisem tagħna, fl-imsaren tagħna li ħajaffettwaw l-immunità tagħna, jaffettwaw il-health status tal-musrana tagħna u kollox. Jiġifieri jekk inti ħadd antibiotik, ħatoqtol kemm il-bakterja tajba u kemm il-bakterja l-ħażina. So, jekk inti qed tieħu antibiotik fejn m'għandek bżonn, mela terġa' ħlif bakterja tajba li tilbqija ma qtilx iktar. Żgur. U qed taħodhom ripetutament, mhux qed tagħti ċans lil-ġismek jerġgħu jirġenera l-bakterja tajba. Mhux hekk, ġifieri mhux talli m'intix qed tilqa' għall-mart, talli tagħmel ħsara milli ġiet. U naħseb din in-nies mhumiex aware tagħhom. Daqshekk qed tiżdied l-awareness imma naħseb hemm bżonn li jsiru daqsxejn iktar sforzi fuqha u iktar edukazzjoni anke min-naħa tagħna ta' ġifieri għax naħseb
aħna bħala frontliners sort of li inti dejjem qed tiltaqa' man-nies. Ekku. Għandna rwol importanti li teduka lin-nies. Jiġifieri importanti ħafna, fimt? Nista' mmur lek ftit fuq it-tfal? Iva. Mela t-tfal meta jibdew child care, jew meta jibdew skola nafu x'jiġri. Mart wara liħor. U kifet probabbli xorta jaf ikun viral, però ġieli rajt każijiet, pereżempju jiena li u hemmhekk propja fejn rid naċċenna għall-antibiotics li jekk ikunx l-istess jew le. Ġieli pereżempju xi ħadd speċjalment tifla jew tifel għadu jibda child care jiltaqa' mal-mikrobi l-ġodda li hija normalissima li ġri hekk. Jekk ikun jgħidu spiċċa bl-antibiotics l-ewwel darba u reġa' marat wara 3 ġimgħat tiġri wkoll. Mhux hekk? L-antibiotik hemmhekk se nużaw l-istess wieħed jew idealment jinbidel? Idealment ma ħobbux nużaw l-istess antibiotik. Għal raġuni li inti, again, jekk ħatoqgħod tuża dejjem l-istess wieħed, jaf iżżid ir-reżistenza. Then again, ġieli jkun hemm ċertu infezzjonijiet partikolari, per eżempju, għamilna ħabta kien daqsxejn invoga għax kienu ħafna minnu l-strep A, strep throat, kien hemm infection tal-grizmej kawżata minn bakterja partikolari. Naħseb qabel il-miliet kienu ħafna. To be fair, naħseb qatt actually ma waqaf kompletament, ma jiġu in phases. U li f'dak il-każ hemm ċertu antibiotics partikolari li tista' tuża, ma tistax tuża kull antibiotic. Forsi għandek xelta 2-3 li l-iktar li sort of tista' tuża u li jaħdmu kif suppost, eccetera. Ġifieri għalhekk irridu nkunu naqas selettivi kemm naqbdu nużaw l-antibiotic. U jiena għalhekk semmejta din għal irġieli pereżempju tkun hemm tifla mardet u peress li tkun reġgħet mardet wara 3 ġimgħat reġgħet jagħmel l-istess antibiotic. Għaddiela tgħinni dik l-antibiotic għax l-aħħar darba marret tajjeb. Di konna ixu wkoll fuq ħabba t-tomiet. Għax dik problema oħra, eżatt. Imma again, ġifieri ara ħafna, to be fair, ħafna minn nies jekk inti tfehmhom għal xi xettati xi ħaġa mhux oħra u jew għalfejn ma tintix ħatati antibiotic, ħafna minn nies iċ-ċans huwa li jifhmu għax inti jekk kienet nispjegalek għalfejn dan it-topp huwa abjad, mhux ngħidlek dak it-topp huwa abjad daqshekk, fimt? Jekk kienet nispjegalek u li qed nispjegalek qed jagħmel sens u qed nispjegah b'mod li inti tista' tifhmu, ma narax għalfejn għandi taf kif. Jiġifieri back l-education hija vera importanti. Imma għandna rwol daqsxejn jibet. Ngħidlek forsi tista' tgħidilna għax jiena wkoll ġieli għalkemm għandi background ta' medical background xorta meta jimirdu tfal nippanikja. Sewwa speċjalment meta jkun hemm id-deni bħala anka jiena balja tabib għax inti mradli t-tifla nippanikja. U għalkemm inkun naf li jibda minn viral xorta jibda jidħol li suspett imma tgħid għandu bżonn l-antibiotic, imma ħa nistenna ġurnata oħra, imma ħa nipprova nistenna ġurnata oħra. Ħa ngħidlek What's mux ħanejdlek hija xi ħaġa one for all, fejn tidħol is-saħħa fil-verità kull persuna hija magħmula b'mod differenti, ġifier ma tistax taqta' linja l kulħadd. Imma li huma dawk is-sinjali li juru li aktar xi hija viral ejja ngħidu hekk. U li huma dawk is-sinjali li aktar xjuru li jaf ikun hemm bżonn l-antibiotic. Qed ngħid jaf u aktar, ġifieri mhux xi ħaġa ultimatum. Ħalli nkun ċara. Qabel ma nitkellem ħanerġa' nagħmel enfasi fuqha. Fil-mediċina, sorry, fil-mediċina m'hemm l-ebda disgur u dile. Ġifieri inti dejjem il-każ taraħ case by case, skont il-pazjent minn xi ġilibata, jekk bagħtix minn affarijiet ta' saħħa oħra, eċetera. Jekk inti hemm id-deni u pereżempju hemm daqsxejn tqaħqiegħa, tniżel minn imnieħrek, daqsxejn griżmejk juġawk, ħafna mid-drabi tista' tgħid li hija il-picture ta' riħ, l-istampa ta' riħ li nafu aħna. Issa, ħafna mid-drabi nibdew nissuspettaw jekk hemm bżonn antibiotics. Meta jiġu l-klinik u inti meta teżamina l-pazjent tibda ssib affarijiet li ġeluk taħseb li jisma' hemm infezzjoni, pereżempju jekk inti hemm ħafna materja, ovvjament il-griżmej. Il-materja hija ovvja li hija minn bakterja, mela f'dak il-każ tiċċismu. Jekk inti smajt is-sider tal-pazjent u tisma' ħsejjes żejda, issa meta ngħidu ħsejjes żejda għax hemm tisfir hemm ħafna ħsejjes differenti, ma ħsejjes li jindikaw li hemm infezzjoni fis-sider.
Jekk inti pereżempju hemm id-deni, sola mimlija u meta dak li jkun itella l-katarru huwa aħdar. Mela dawk huma kif tgħidha jisaw waħda mis-signs li ovvja li hija infezzjoni f'dak il-każ pereżempju tas-sider. F'xi ħadd li huwa kbir jew anke fit-tfal to be honest, jekk ikollhom sinjali ta' infection fil-pipi, taħarqu l-pipi, qed tieħlu ħireġ jagħmel it-toilet, fimt? Tiċċekkja l-pipi u mbagħad issib indicators li huma ta' infezzjoni, mela f'dak il-każ huma ovvji ishom affarijiet ovvji li tista' tagħti. Tal-pipi naħseb hija l-iktar waħda Straightforward, straightforward, ta' chest infection, meta hemm id-deni katarru waħda hija qojsu ovvja. Imbagħad ikun hemm ċertu affarijiet li huma daqsxejn grey area, kif bdejt insemmi meta jkun hemm pereżempju strep throat, ġifieri inti mhux bil-forsi kollok materja, imma hemm ċertu kalkoli aħna rridu nagħmlu ċertu scores li jekk l-score jiġi għoli u inti m'għandekx il-way, m'għandekx it-testijiet available biex tittestija ġol laboratorju, mela inti tajt isma' f'dal każ il-probabilità li hija bacterial hija iktar. Hija iktar, ok. Pereżempju. Issa xi ħaġa oħra staqt insemmi fuq daw is-sinjali hawn ħafna nies li għandhom jisu dil-misconception li hemm riħ kif bdejt innizzel darba daqsxejn aħdar mela pup għandi bżonn l-antibiotik li mhuwiex neċessarjament il-każ. All right. Kif tinnota mhux qed ngħidlek mhux il-każ, qed ngħidlek mhux neċessarjament il-każ. Eżatt. Again, għax tieħu case by case. Imma fil-verità ħafna mid-drabi ma jkunx hemm bżonn. Għax għaliex ħafna min-nies jirnexxinna neliminaw, ġifieri għalhekk qed ngħid mhux immorru bum mill-ewwel isma' żgur għall-antibiotik għax b'dak biss ħajaddi, jridu niddiskutu, eċċetera. Għax ħafna drabi naħseb ukoll in-nies għax din jiġili, infatti jiġilu kont insaqsija jiena, imma aħdar fil-għodu u mal-ġurnata klirja, jew qed tibqa' tara aħdar, għax li jiġri mal-lejl ħajkun hemm iktar akkumulazzjoni ħabba li mhux qed tneħħih. U again, kif qed ngħidlek għalhekk irridu nqogħdu attenti għax inti mhux sinjal wieħed, jiġifieri inti meta jekk nagħmlu l-affarijiet kif suppost, meta aħna nagħtu l-antibiotics, mhux ġast rajna xi ħaġa u rajna mela għandek dik mela bum antibiotic, ġifieri ftit huma l-każijiet li ngħidu jekk għandek hekk bil-fors antibiotic, tifhem? Xi ħaġa oħra wkoll komuni li ġieli niġi mistoqsija kont li pereżempju jgħidu li l-antibiotic ma jaqbilx miegħi, jisom jitfixklhom bejn is-side effects u allerġija meta vera ma jkunx jaqbel miegħek l-allerġija. Naf pereżempju jgħidu da jiftaħni baħar. Mhux tajjeb għalija ma jaqbilx miegħi. Mentre fil-verità dik hija side effect normali ta' antibiotic li tista' telimina bil-probiotics. Di issue importanti ħafna li semmejta għax ħafna mid-drabi, ovvjament aħna meta nkunu qed naraw pazjent u ħanniġu biex nagħtu l-mediċini dejjem insaqsu jekk hemm xi ħaġa ma taqbilx ma dak li jkun. U ħafna mid-drabi meta nkunu ħanużaw xi antibiotic, ħafna mill-pazjenti jgħidulna għax iwa ta' ma jaqbilx miegħi dak. U jien ovvjament dejjem irrid ngħidilhom isma' meta tgħidli ma jaqbilx miegħek imma xi tfisser ma jaqbilx miegħek. Ovvjament meta jgħidulna isma' tella li rax, jew qatalli nifsi, kelli bżonn nidħol l-isptar, tawni l-adrenalina, ntefaħ li wiċċi, dik hija ovvja li jisma' veru eħel ma qabilx miegħek. Però ħafna min-nies jgħidulna li ma jaqbilx miegħi għax pereżempju jqabbad l-infection fil-pipi, jew għax ħarbat l-musrana, ħarbat l-istonku. U f'dak il-każ huwa importanti ovvjament jekk hemm option oħra u nistgħu nużaw option oħra. Imma jekk inkunu xejdejna marbutinu bil-forsi nistgħu nużaw dak l-antibiotic, dejjem il-pazjenti ngħidlu isma' għandek raġun, però f'dal każ huwa iktar importanti li tieħu l-probiotic mela, in this case, ġifieri għandna nużaw il-probiotic dejjem imma f'dawn il-każijiet żgur ma tistax tgħaddilna l-probiotic. Illa għaliex inti bekk l-ewwel fil-bidu semmejna kemm importanti l-antibiotic jiġi użat meta vera hemm bżonnu, illa għaliex jekk inti mhux ħatużah meta m'hemmx bżonn, mela ħad tispiċċa bis-side effects biss tiegħu fil-verità. U kważi timbraħ. Kważi timbraħ mingħajr ħasra m'hemm malfejn. Jiġifieri importanti ħafna li nagħmlu distinzjoni bejn is-side effects u bejn allergic reactions ta' kontra l-antibiotic basically. Importanti wkoll il-probiotic ma jittieħedx fl-istess ħin eżatt mal-antibiotics. Għax għalkemm hemm xi ħaġa minnhom li tista' toħodha fl-istess ħin mal-antibiotics, ħafna minnhom idealment li għax inkella ħatannulla l-effett li tkun ħadthom. Għax waqt li hemm l-antibiotika għadu għaddej jaħdem
ħajoqtol kollox, għalli tħalli satej, ħalli inti dak li jkun qatel ħaterġa. Kif semmejt inti għaw ċertu probiotics li tista' toħodhom huma ftit. Ġifieri sakemm l-ispiżjara jew tabib ma jgħidulek x'isma' da specific li tista' tieħdu waqt li tieħu l-antibiotic, ħafna mill-probiotics iridu jittieħdu sija satej wara li tkun ħadd l-antibiotic. Ġifieri huma importanti fil-verità li nużaw. U fil-verità kważi importanti anke jekk forsi normalment ma tesperjenzax sintomi. Le huwa importanti. Għax ħafna nies jgħidulek le jiena ma jqabbadni xejn lew le jiena miżduda anzi jekk jiftaħni baħar jagħmel pjaċir. Kemm il-darba smajna, speċjalment nisa daqsxejn kbar. Kif semmejt l-ewwel probiotic ħajn biex ma jkollokx jisu side effect tal-mediċina tal-antibiotic, però fil-verità ma nużawx il-probiotic mal-antibiotic purament biex neliminaw is-side effect. Ġifieri huwa importanti li nużawha biex inti il-flora, il-bakterja tajba li hemm fil-musrana nibżaw għalija. Illa għaliex hija importanti ħafna għall-immunità ta' dak li jkun. So ħatejnek terġa' jekk inti qed nieħdu ħsieb l-immunità ta' dak li jkun ħatejn biex wieħed jirkupra iktar malajr ukoll għall-mart. Eżattament. Ma nafx kellek xi ħaġa oħra xi tixtieq iżid, jiena minn naħa tiegħi m'għandix iktar mistoqsijiet. Istanna l-assistent. Sur assistent, għandek xi mistoqsija, doktor? Għandek? Le? Grazzi ħafna mill-ġdid telli għal boħra kont magħna hawnhekk u samtna informazzjoni fuq suġġett li nemmen li għalkemm iktar meta jgħaddi żmien in-nies qed isiru iktar informati dwaru, xorta nemmen li nistgħu ninformaw dejjem iktar u iktar ma tkun taf dejjem iktar aħjar. So grazzi mill-ġdid telli kont magħna. You're welcome.